Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Krisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex jistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti rġajt waqaft id-dinja mġarfa billi ibnek ċekkel lilu nnifsu, imla lil fidili tiegħek ferħ qaddis u għatjena bla tmiem il-dawk li inti ħlist min jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jissaltan flimkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim l-ktib tal-profeta Hosea. Dan jgħid il-mulej, araw, jiena se niġbida, noħodha fid-deżert u l-qalba nkellem. Hemmhekk jitwieġeb bħal fi żmien żożita, bħal fi żmien ħruġa minn art l-Eġittu u jiġri f'dak il-jum oraklu tal-mulej li hi issejjaħli żewġi, li ma sejjaħlix Sidi iżjed, għal dejjem narsek miegħi fis-sewwa u l-ħaq, fl-imħabba u l-ħniena, brabta fidila jiena narsek miegħi u int taraf lill-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, twajjeb u ħanin il-mulej, flimkien, twajjeb u ħanin il-mulej. Kull jum rrid imbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Kbir il-mulej ta' min ifaħru bil-bosta, bla tarf il-kobor tiegħu flimkien, twajjeb u ħanin il-mulej. Nisel lil-nisel isebbaħ emilek u s-seta tiegħek ixandru. Il-ġmiel u l-kobor tas-sebħ tiegħek iħabbru u fuq l-ġubijiet tiegħek jitħattu flimkien twajjeb u ħanin il-mulej. Il-qawwa ta' mejjel tiegħek tal-biża' jxandru
u jien fuq l-mejjer kbar tiegħek nitħaddet. It-tjubija tiegħek bla qies ifakru, jgħidu bil-ferħ minħabba l-ġustizzja tiegħek. Flimkien, twajjeb u ħanin il-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jgħadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Flimkien, twajjeb u ħanin il-mulej. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu qeret il-mewt u dawwar il-ħajja permezz tal-Evanġelu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien resaq lejn Ġesu wieħed mill-kapijiet, inxteħed f'riġlejh u qallu: Binti ississa għadha kemm mietet, imma int ejja qiegħed idek fuqha u hija tgħix. Ġesu qam u mar warajh flimkien mad-dixxipli tiegħu. Mela waħda mara li kienet ilha 12 sena sħaħ tbati bit-tnixxija tad-demm, resqet lejh minn wara u messitlu it-tarf tal-libsa għax bejna u bejn ruħha qalet: imqar jekk immiss il-libsa tiegħu infieq. Ġesu dar li magħha u qalilha: għamel il-qalb binti, il-fidi tiegħek fejqitek, u minn dak il-ħin stess il-mara fiet. Meta daħal ant il-kap Ġesu ra d-daqqaqa tal-flawt u folla nies jagħmlu storbju sħiħ u għalilhom: warbu għax it-tifla mhijiex mejta imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih. Iżdu keċċa n-nies il-barra, daħal, qabatit it-tifla u din qamet. U din l-aħbar xterdet ma' dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ġesu huwa it-tama tagħna. Dan hu il-kliem tal-Papa Iljun meta għamel riflessjoni fuq din il-ġrajja. U għat-tama tagħna għax Ġesu huwa dak li jagħti il-ħajja, huwa dak li jfejjaq, huwa dak li dejjem jieqaf ma' minnu fil-bżonn. Ħanħarsu lejn dan ir-rakkont ta' San Mattew fejn jinseċ flimkien żewġ episodi li kienu ma' nies differenti ħafna. Hawnhekk naraw lil wieħed mill-kapijiet illi jitlob lil Ġesu jinxteħed f'riġlejh u jitolbu biex iqajjem għall-ħajja lil bintu li għadha kemm mietet, u mbagħad għandna dik il-mara li kienet ilha 12 sena tbati bit-tnixxija tad-demm. Nies differenti ħafna. Wieħed kap u jidher ukoll illi kellu ċerta influenza fuq in-nies u anki iktar il-qoddim naraw illi meta mar Ġesu kien hemm id-daqqaqa tal-flawt folla nies hemmhekk. Kien bniedem illi għandu isu fis-soċjetà iħarsu lejh in-nies bħala għandu ċerta awtorità.
u dan qed jitolbu għal bintu. Minn banda l-oħra, għandna fl-istess rakkont hawnhekk din il-mara illi l-Evanġelu jgħid kienet ilha 12 sena sħaħ tbati bit-tnixxija tad-demm u li minħabba din il-marda, din il-mara mhux biss kienet tbati ħafna u ma nafux x'kien jisimha, imma kienet minħabba l-marda tagħha imwarba, ma setgħetx toqgħod qalb il-folla man-nies, imma il-marda stess tagħha kienet temarġinà. Ara differenza bejn bniedem, bejn persuna u oħra. Imma l-Evanġelu jgħid x'jaqgħadhom flimkien. Il-fidi f'Ġesu. Dan raġel, wieħed mill-kapijiet, kellu tant fidi f'Ġesu li anki jekk bintu kienet għadha kif mietet, jgħidlu immint, ejja qiegħed idek fuqha u jagħtejx. Kellu l-fidi li Ġesu jagħti l-ħajja. Għandu din l-awtorità li persuna iqajjimha għal ħajja ġdida. U din mara kellha fidi kbira wkoll f'Ġesu illi qalet għażem bżonn jien niġi wiċċ imwiċċ miegħu u nispjegalu biżżejjed immiss il-libsa tiegħu. Fil-fatt l-Evanġelu jgħid illi resqet leh minn wara messitlu tarf tal-libsa. Kellha fidi li jekk tagħmel hekk sejfa jaqa'. Dan hu li jaqqat lil dawn il-persuni il-fidi f'Ġesu. L-imbagħad naraw kemm swiet ta' ġid fil-fatt din il-fidi f'Ġesu għaliex il-mara Ġesu fejjaqa u jgħidilha propju il-fidi tiegħek fejqitek. Għamel il-qalb. Il-fidi tiegħek fejqitek. U nafu li l-Evanġelu jgħid dak il-ħin stess il-mara fieqet. U lil tifla ta' dan il-kap, wieħed mill-kapijiet, Ġesu mbagħad jgħid l-Evanġelu qabatit it-tifla u din qamet u qajjimha l-ħajja ġdida. Ara kemm swiet ta' ġid il-fidi. Hawnhekk naraw il-Ġesu bħalma nafuh dejjem mimli imħabba u kompassjoni. Li għalih kull persuna importanti. Meta ġida l-kap u għallu bintu, il-kas ta' bintu li għadha kif mietet, jgħid l-Evanġelju Ġesu qam u mar warajh mal-ewwel. Imma meta kien il-każ li jaqaf ma' din il-mara illi qalet imqarem mistar fil-libsa, Ġesu waqaf għal din il-mara. U hemm ħaġa sabiħa ħafna wkoll, din il-mara illi ma kienitx magħrufa, kienet bniedma ta' ħajja ordinarja ma kienet tbagħti ħafna minħabba l-mar tagħha, Ġesu jgħidilha binti imkien. Fl-Evanġelju ma nsibu Ġesu jgħid binti. Hemm sabiħa. Għax mimli mħabba kompassjoni speċjalment għal dawk li għaddejjin mill-ikbar tbatija. Aħna nirriflettu fuq din il-ġrajja nitolbu l-mulej biex isaħħaħ fina l-fidi. Jgħinna biex meta nħarsu lejh niftakru u dak li jimpurtaħ minna. Li dejjem jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina, jakkumpanjana anki fil-momenti diffiċli tal-ħajja tagħna. U għalhekk nitolbuh il-grazzja li fejjaqna minn dak f'ħajjitna li hu ta' tfixkil,
jatina il-ħajja u dejjem isaħħaħ fina il-fidi. Aħna u niċċelebraw illum din l-Ewkaristija jew inresqu it-talbet tagħna lil Alla kummulej mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli ix-xanda l-Evanġelu tiegħek lil-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk biex issaħħaħ fina il-fidi nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jina mulej biex f'ħajjitna dejjem inqedu t-tama tagħna fik li inti tmexxina takkumpanjana speċjalment fil-momenti l-iktar diffiċli ta' ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-paċi fid-dinja, għal-paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tal-violenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex tgħinna nożżu il-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qatt talbet mulek illum żomna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija ssaffina u tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil-ħajja tas-sema. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħal moġbok toħloq il-bniedem, hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħejaq kollha jaqduk, il-mifdin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għal-għenija. U aħna wkoll mal-anġi kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mitnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha sliem u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna kbira nitolbuk mulej biex dejjem tagħtina d-doni meħtieġa s-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu infaħruk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija għal numru ta' snin li fiha tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Fl-isem tal-Missin tal-Eben tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ħlesenna u qafmana glorja l-Missin li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina l-inti jomna, għalik jismat talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabba l-irsitna Marija u għalli kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, ma kent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja għal-Missi li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna dobitna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti bismawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikkulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dobitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja għal-Missi li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna dobitna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missirna li inti bismawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikkulli tritint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dobitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina
ولا تدخلنيش في التجريب إذ ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missi, l-Lebenu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santisma, orina l-inti omna, għalik jisma tal-btana dak li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-fer, meta Sitta Marija u San Giuseppe preżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna d-dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-molej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja l-Missi, l-Lebenu l-Ispiritu Santu.
kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Il-ħames misterju minn tal-fer, meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u għal 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa ma' dotturi. Missirna li inti fis-smawi titqades ismej tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek meken fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek meken fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek meken fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek meken fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek meken fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek meken fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek meken fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek meken fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek meken fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek meken fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna dak li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna dubitna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teba. Lilek nitnejdu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawi titqades ismej tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek meken fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għal-ħutna l-mejtin, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi lilhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Ibed Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Itlob għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina.
itlob għalina, Om ta' grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristus Idna. Amen. Sa Mikjel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, bil-inti l-aqwa fost l-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miek ek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Atina l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Diodata Pisani, itlob għalina, Santa Maria Goretti, itlob għalina, Għaddisin kollha ta' Alla, itolbu għalina.
Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Talla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorius tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħu.